Il-ħamis wara nofsinhar fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-Ewroparlamentari Simon Busuttil qal li huwa mhux kontra li jkun hemm rikonċiljazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u d-deputat Franco De Bono. Ftit sigħat biss wara iżda l-Partit Nazzjonalista iddikjara li l-pożizzjoni tiegħu dwar Franco De Bono ser tibqa' dik li hija u mhix ser tinbidel. Il-ġimgħa filgħodu Franco De Bono reaġixxa b'mod qawwi għal dawn l-aħħar żviluppi. Fil-blog tiegħu De Bono ddikjara illi jekk il-Partit Nazzjonalista jrid gwerra se jkollu waħda. Żied li jekk il-Partit Nazzjonalista ma jridx rikonċiljazzjoni jista' jinsa l-budget. Il-Partit Nazzjonalista saħaq De Bono jrid jażel bejn Ostingat u bejn il-budget. Franco De Bono kellu kliem bes ħafna fil-konfront tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolovir. De Bono rrefera xhieda illi ta' fil-qorti l-eks sindku nazzjonalista ta' Taslima Niki Dimek illi qal li Borċolovir talbu biex jagħti kuntratt ta' tindif lill-kumpanija tal-GRTU. Franco De Bono saħaq li jekk Borċolovir mhux ser jagħti spjegazzjoni li titwemmen dwar din ix-xhieda ser jitlob li tinfetaħ inkjesta maġisterjali. De Bono qal li Borċolovir missu jistħi li ġab lill-Partit Nazzjonalista għas-servizz tal-familja tiegħu fejn martu hija impjegata bħala s-segretarja tiegħu. Qal ukoll qed jikkunsidra li jitlob li jkollu aċċess għal kotba finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista u staqsa x'ħadu lura ċerti nies illi taw sommom kbar ta' flus lill-Partit Nazzjonalista. F'każ li dan ma jseħħx, ikompli Franco De Bono, il-pulizija jista' jkollhom ħafna dwar xi jinvestigaw bħalma ġara fl-Italja ftit ta' snin ilu. Intant iktar kmieni De Bono qal li wara id-dikjarazzjoni li l-Partit Nazzjonalista għamel fil-konfront tiegħu hemm raġunijiet ulterjuri. Saħaq li Bostingat fil-Partit Nazzjonalista ma jista' qatt ikun hemm rikonċiljazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jista' ma jeleġġi xejn viċi kap minn flok Tonio Borġ, ikompli De Bono, u minn flok jista' jċedi u joqgħod biss għal dak li jiddetta Ostingat, l-iktar ministru mhux popolari fil-kabinett.